Xaraj wara milli ħarġu l-aħħar ħaddiema mit-tarzna ta' Bormla ġi iffirmat il-ftejm bejn il-Gvern u l-Kumpanija Napolitana Palumbo Spa illi propju mistennija issa tieħu it-tarzna ta' Bormla biex tibda tibni u tagħmel dak kollu meħtieġ ħalli it-tarzna tiġi vijabbli. Sidin uffiċjalment għat-tarzna ta' Bormla Palumbo Spa se jibdew wet u dak li d-direttur maniġerjali Antonio Palumbo sejjaħ il-ħolma li dejjem xtaq iwetta. Fis-sijiet li għaddew it-tarzna ddiet minn idejn il-Gvern għall-Kumpanija Taljana biex fit-30 sena li ġejjin taġġorna l-infrastruttura, timpjega l-ħaddiema u terġa' tibda t-opera biqlieħ. Mistennija tkun sena kruċjali għal Palumbo Spa illi matula mhux biss ser jibda l-investiment iżda wkoll ser ikollhom l-isfida tal-ingaġġ tan-nies biex jibdew joperaw mill-iktar fis possibbli it-tarzna ta' Bormla. Id-direttur maniġerjali tal-Kumpanija Taljana Antonio Palumbo qal li wara Napli u Messina jinsab anzjuż li jibda jopera minn Malta għax jemmen li jista' jerġa' jreġġa' lura l-kredibilità fit-tarzna lokali. Saħaq fuq l-ħtieġa li jaħdem spalla ma' spalla mal-Maltin biex jirnexxi l-proġett tiegħu. Mistoqsi minn Favorite News jekk hux se jagħti preċedenza lill-Maltin fl-ingaġġ tal-ħaddiema, is-Sur Palumbo wieġeb li l-ħaddiema li jrid jimpjega jridu juru professjonalità, flessibilità u impemm f'xogħolhom. Għalkemm ma żvelax il-pjanijiet tiegħu, is-Sur Palumbo wera determinazzjoni li se tinkiteb paġna ġdida billi minn intrapriża ta' telf tibda tirrendi l-profitti bħalma kien jiġri fil-passat. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Finanzi, Ekonomija u Investiment Tonio Fenek sejjaħ l-avveniment bħala storiku. Żied jgħid li b'40 sena esperjenza Palumbo se jinvestu flusom biex jiġġeneraw l-ekonomija lokali u joħolqu wkoll opportunitajiet ġodda ta' xogħol.